Nen fi f-zmin eċitanti għal-pajis, għal-partijt laburista għal u kifu kol għal-movement li bnejna madwar dan il-partijt. Sosna dan il prim ministru Joseph Muscat, meta kienet jitkellem fil ħal Ġenerali Anwali tal-Komitat tal-Partijt Laburista fil-Bahrija. prim ministru spiega kif meta l-gvern jinsab f-nofs leġizlatura, għadu jgawdi l-fiduċja tal-poplu, għal-kem dan jisena iktar minnu. fl sessin l-oppozizjoni li għamit lufa fil-negativita għed titlef l-appoċ. Għalli fi sentajn li fadal min din il-leġizlatura, il-gvern rriti kompli jibdel palma għamil tu dawn ħar snin, fejn daħal drittijiet ġodda, raħas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma, Introduċa il-childcare b'xejn, naqas il-medicini out of stock u l-lista stennija u kif ukoll rruħsu l petrol d-diesel bosta drabi. Pero, għal il-Prim-Ministru, għadfadal ħafna jsir biex jikompli jola il-level tal-ħajja tal-Maltinu lawċin u biex jmexil il-pajis blaħjar mod possibli. Danek kif mill-oppozizjoni il-poplu maddu jistenna xejn iżjed. Il-Prim Ministru saħa li dak li bedat minn sinilu metan ħatar meċej tal-Partit Laburista se jkompli saħu permezz tal-bidla u t-tġdijt fiħdan il-Partit Laburista il-Movement u issa fihdan il-Gvern fejn li fermi ktar minn dak l-inkiseb fl-ħart let-snin.